Il-Partit Laburista jinsab minn fuq skont is-sondaġġi minn diversi gazzetti differenti. Skont it-Times il-Partit Laburista jinsab minn fuq b'51.5%, jiġifieri b'6.5% aktar mill-Partit Nazzjonalista. Dan filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 45%, bit-tielet partiti jiksbu 3.5%. B'hekk skont it-Times il-Partit Laburista jinsab bi 18,700 vot minn Quddiem kieku jkollha tiġi elezzjoni issa. Dan filwaqt li l-fiduċja fil-Prim Ministru hija l-aktar għolja mill-elezzjoni ġenerali tal-2022, fejn il-Partit Laburista rebaħ din l-elezzjoni b'maġġoranza storika, bit-trust rating ta' Bernard Grech huwa ferm inqas minn tal-Prim Ministru. Skont it-Times il-Partit Laburista qed jattira wkoll votanti ġodda. Is-sondaġġ tal-MaltaToday ukoll juri li l-Partit Laburista jinsab minn Quddiem b'maġġoranza ta' madwar 12,000 vot, jew bi 48.2%. Dan filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 43.9%. It-trust rating tal-Prim Ministru Mexxej Laburista Abela huwa ta' 46.8%, filwaqt li dak tal-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech huwa ta' 24.7%. Iż-żewġ sondaġġi wrew ukoll titjib fil-prestazzjoni tal-Gvern. It-Times jindika li l-prestazzjoni tal-Gvern qed titjib f'għajnejn il-pubbliku, fejn dawk li pparteċipaw taw punteġġ ta' 2.98 ola minn edizzjonijiet preċedenti tal-istħarriġ. Anke fl-istħarriġ tal-MaltaToday kien hemm żieda ta' dawk li taw punteġġ pożittiv il-prestazzjoni tal-Gvern. Sa dan it-tant il-MaltaToday ikkonfermat ukoll in-nuqqas ta' popolarità tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, filwaqt li nnotat li l-effetti tal-baġit pajjiż ta' kwalità għadhom qed jinħassu fost il-poplu. Skont dan l-istess sondaġġ il-pensjonanti u ż-żgħażagħ jippreferu lill-Partit Laburista. Fost il-persuni li għandhom aktar minn 65 sena, il-Partit Laburista qed igawdu minn 17 punt fuq il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista qabeż ukoll il-Partit Nazzjonalista fil-grupp tetajiet bejn is-16 u l-35 bit 8 punti.